Il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista qabel b'mod unanimu li l-eks deputat Silvio Parnis jiġi rikonoxxut mill-Istat meta iktar tard din is-sena l-Istat ikollu l-okkażjoni biex jirrikonoxxi lil dawk li jkunu taw kontribut sinifikanti fis-soċjetà tul is-snin. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Partit Laburista li fiha ntqal li din kienet proposta li għamilha l-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. F'din l-istqarrija ntqal li m'hemmx dubju li l-kontribut li ta' Silvio Parnis kien wieħed kbir. F'din il-laqgħa tal-grupp parlamentari huma sellmu l-memorja ta' Silvio Parnis li serva fil-Parlament bħala membru tal-istess grupp parlamentari f'5 leġislaturi. Il-Partit Laburista kompla jgħid li f'kull livell li ħadem fih ħares biss lejn is-servizz li jista' jagħti in-nies. Intqal li kien politiku maħbub għax dejjem ġab l-interess ta' ħaddieħor qabel tiegħu mingħajr ma ħares lejn kuluri politiċi. Fil-prattika huwa ħaddem dejjem il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali, kien dejjem viċin il-batut u ħadem bil-kbir fost l-anzjani. L-aħħar tislima lill-eks segretarju parlamentari u deputat Laburista Silvio Parnis se tingħatalu il-ġimgħa fit-8:30 ta' filgħodu fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid. Qabel il-korteo se jgħaddi minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn l-amministrazzjoni flimkien mal-grupp parlamentari tal-Partit Laburista se tagħti l-aħħar tislima lill-eks deputat Laburista. Sa dan it-tant f'kitba fuq Facebook jum qabel il-funeral il-familja Parnis qalet li Silvio Parnis ma tantx kien jogħġbu l-kulur iswed waqt il-funerali għalhekk intqal li min jattendi jista' jilbes ukoll l-abjad, il-gris u n-navy blue.